Żgur li tippreferi SMS b'xi aħbar tajba milli b'tarif dwar ċitazzjoni. Iżda servizzi mniedi mill-Ministeru tal-Ġustizzja l-Kunsilli Lokali faċilment jiffrankalek iktar multi, anke għax forsi tinsa xi seduta tat-tribunal. Permezz tas-sit elettroniku www.les.gov.mt wieħed jista' jirreġistra biex jekk jaqla ċitazzjoni ikun marraf b'email jew SMS fi 12-il siegħa. Informazzjoni dwar dan is-servizz ġdid ingħatat mill-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Stefan Bontempo. Wara li wieħed jirreġistra jkun mitlub jaċċetta kundizzjonijiet li fihom jiddikjara li jixtieq jirċievi kull notifika bil-posta elettronika jew b'SMS. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Stefan Bontempo elenka dwar l-effiċjenza li wieħed se jgawdi minnha meta juża din is-sistema elettronika. Jekk wieħed jaqla ċitazzjoni, ħafna drabi iddum ċertu numru ta' żmien biex tirċevi dak it-tiket id-dar. Issa, jekk inti tidħol f'kuntratt ma l-Aġenzija wara n-numru ta' sigħat, ġifieri sa nofs il-lejl ta' dik il-ġurnata inti tkun notifikat b'SMS jew b'email li qlajt dik iċ-ċitazzjoni. Barra minn hekk is-sistema se tgħin ukoll kumpaniji kbar dan billi persuna waħda tkun tista' tirċievi notifiki ta' ċitazzjonijiet li jkunu ngħataw. Min juża s-sit se jkollu rendikont ta' kollox. Il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici qal li dan is-sit huwa pass ieħor lejn iżjed użu tal-informatika fil-qasam tal-ġustizzja, f'dan il-każ fil-qasam tat-Tribunal Lokali. Hemm il-ħsieb li jekk l-użu tas-sit ikun suċċess dan ikun estiż għal tribunali oħra fil-qrati. Fuq kollox, l-użu tas-sit se jiggarantixxi iżjed privatezza liċ-ċittadin għax min ikun irreġistrat f'din is-sistema ismu mhux se jibqa' jidher fl-avviżi ta' tribunali lokali ppubblikati fil-gazzetti. Għal dawk li mhumiex daqshekk familjari mat-teknoloġija kien irrimarkat li s-sistema antika dik li wieħed jirċievi t-taħrika bil-posta se tibqa' fis-seħħ.